L-Aqda Repubblika mmexxija minn Roberta Kulina u l-kelliem għall-ġustizzja ta' Bernard Grech ħarġet tiddefendi d-dewmien fl-inkjesta maġisterjali dwar il-każ ta' Jean Paul Sofia mmexxija mill-Maġistrat Marcian Farrugia. Dan kien l-istess messaġġ li attenni l-Oppożizzjoni anke bnies ta' Bernard Grech fosthom Carola Kulina li nfexxew f'attakki fuq il-Prim Ministru u ma naqdux miegħu f'appell biex mingħajr aktar dewmien tiġi konkluża l-inkjesta. F'istqarrija li ħarġet l-għada lill maġistrat inkwirenti talbet estensjoni oħra biex tagħlaq l-inkjesta maġisterjali bħal Partit Nazzjonalista, l-Aqda Repubblika mhux biss iddefendit id-dewmien iżda attakkat lill-Prim Ministru talli għal darba darbtejn kiteb lill-Prim Imħallef Market Kuti biex juża setat li għandu ħalli l-Maġistrat Farrugia tagħmel ġustizzja mal-gravità tal-każ u tasal għal konklużjonijiet tagħha billi tagħlaq l-inkjesta mingħajr aktar dewmien. Repubblika akkużat lill-Prim Ministru b'disprezz u sostniet lill-Prim Ministru qed jugżar il-Maġistrat għand il-Prim Imħallef. Fl-aħħar ittra lill-Prim Imħallef, il-Prim Ministru saħaq li t-terminu statutorju li fih għandha tintemm inkjesta skont il-Kodiċi Kriminali skada bil-bosta u ta' tħassib għall-Gvern u għall-Parlament li minkejja dan m'hemm l-ebda indikazzjoni pubblika li din l-inkjesta qiegħda tingħata priorità. Dan minbarra li fil-konferenza tal-aħbarijiet li fiha ħabbar il-ħatra ta' inkjesta mmexxija mill-Ombudsman l-Imħallef Emeritu Joseph Zammit Mekien u komposta mill-Awditur Ġenerali Charles De Guara u l-espert tal-Qorti Mario Kassar, il-Prim Ministru aċċenna li l-inkjesta maġisterjali għandha tiġi konkluża għax huwa biha li jitresqu n-nies il-qorti jiġu akkużati u jwieġbu għal emilhom. Ħanati eżempju li jista' jiġri. Aħna qed ngħidulhom indikattivament 60 ġurnata għal din l-inkjesta. U 3 membri appuntati fuq dan il-bord jalqu fis-60 ġurnata u jippubblikaw ir-rapport tagħhom. U l-maġistrat tibqa' titlob l-estensjonijiet u tmur lil in mis-60 ġurnata, dan ir-rapport ma jistax jgħid u jidħol fil-kwistjoni dwar minn għandu jitressaq il-qorti, waqqas għandu jagħmilha. Għax fil-mument li tagħmel hekk ippreġudikajt kompletament il-proċeduri kriminali u ċivili.